Is-sajf riesaq lejn tmiemu, dalwaqt tibda l-iskola, dalwaqt nirritornaw għar-rutina. Iżda bla dubju li sħana għadha tinħassew matul il-jum kemm xejn aktar pjaċevoli it-temperatura matul il-lejl. Fin-sajf li gawdejna ħafna anke minħabba l-fatt li ftit kellna ġranet briħ qawwi u allura l-ġranet ħdejn il-baħar ma naqsux. Matul ix-xahar ta' wissu t-temperatura medja laħqet 28.2 gradi Celsius, gradola minn norma klimatika. Dan ikkonfermatu statistika maħruġa mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fejn jingħad li anke t-temperatura medja tal-baħar għoliet bi grad biex laħqet 27.3 gradi Celsius. L-ogħla temperatura f'Awwissu ġiet reġistrata qabel il-festa ta' Santa Marija, meta fit-13 tax-xahar it-temperaturi laħqu 36 grad Celsius. Ix-xemx sajfija komplet turi sniena il-ġimgħa ta' wara meta iddiet għal aktar minn 13-il siegħa nhar 18 u 19 ta' Awwissu li kienu l-aktar jiem imdawlin tax-xahar. Wieħed mill-kontributuri ewlenin għat-temperaturi sħan f'Awwissu kien in-nuqqas ta' xita, hekk kif traċċi biss ta' xita tkejlu fid-29 tax-xahar. Fejn jidħol ir-riħ Awwissu kien aktar kalm milli mistenni hekk kif il-veloċità medja tar-riħ ma qabżitx is-6 knots li huwa anqas minn norma. Kollox fix-xahar ta' Santa Marija kellna 331 siegħa ta' xemx.